Is-sibt filgħaxija fil-Stadium Tony Bezzina f'Kordin tkompla l-Malta Premier b'żewġ konfronti oħra fejn fl-ewwel partita Floriana kisbu rebħa minima iżda sinifikanti ta' wieħed xejn kontra Tarxin Rainbows. B'dawn tal-aħħar kienu ġejjin minn draw ta' wieħed kontra iċ-Champions Hamrun Spartans fl-ewwel logħba tal-kampjonat. Kienet partita ikkontrollata mill-referee Daniel Portelli u Floriana kisbu il-tieni rebħa fit-tieni ħarġa tagħhom dan l-istaġun b'gowl li kien skurjat fl-ewwel taqsima meta fil-36 minuta il-Greens marru fil-vantaġġ wara li Captain Vella sab lil Coelho mal-linja żmarkat u baqa' dieħel lejn il-kaxxa fejn dan xeħed cross fil-baxx Barjas jantiċipaħ tajjeb u tefa' l-ballun fix-xibka għal skor ta' webxi meta eleb lil goalkeeper u captain ta' Tarxin Rainbows Andrea Kassar għal dak li kien il-gowl deċiżiv fil-partita li ta' 3 punti lil Floriana. Il-plejer tal-logħba hekk kif mażul mill-ġurnalisti kien Rui Arias ta' Floriana hekk kif Floriana bekk issa b'din il-rebħa għandhom 6 punti